Nilqakom lura għall-aħħar parti tal-programm Pjazza għall-lejla l-ġimgħa. Ġejna barra mill-istudios tagħna bl-iskop li nwaslukom tarif rigward ħaġa straordinarja li se tiftaħ f'pajjiżna u se jiftaħ is-sibt filgħaxija. Warajja għand il-Planetarium li jinsab fil-kompless Esplora fil-Bigi u fejn se nsiru nafu aktar dwar xem wara dan il-bib. Rachel. Iva Karl, wara dan il-bib għandna xi ħaġa interessanti ħafna. In-nies ilhom jaraw ritratti u filmati tal-Planetarium u finalment issa se niftħuh għada filgħaxija l-ftuħ uffiċjali u se jkollna show presenter led. Xi fisser da? Bażikament għandek teatru, mhuwiex teatru ta' sinema, għandek state of the art projection fuq screen li huwa tont. Ġifieri hawnhekk qed tara l-forma. kollu. Ekku, qed tara l-forma isu forma ta' futbol propja u s-saqaf u dak li ġifieri li tista' tara quddiemek u anki warajk u fuqek għandek il-projection id-dawra kollha. Ġifieri għada se jkun hemm min jattendi l-ftuħ uffiċjali jista' jara dat tip ta' show l-ewwel darba. Semmejna presenter led, again xi ħaġa differenti mis-soltu għax għandek individwu li qed jagħti gwida, qed jispjega mhux film li jkun għaddej waħdu, imma xi ħadd jispjega u jimxi minn post tal-ieħor f'dak il-ħin. Issa, l-etajiet li ta' dawk li jattendu hawnhekk huma tfal kbar minn huma? Aħna dis-sena se jkollna 4 films differenti fil-programm tagħna tas-sena. Għandna films li huma adattati għal tfal żgħar, ġifieri minn 4 snin il fuq, huwa film maħdum apposta għal dik l-età biex huma jkunu jistgħu jifhmu ċertu kunċetti. Kif ukoll għandna films li huma adattati u ta' interess għall familja kollha u general public. X'tip ta' investimenti titkellmu hawnhekk? Il-Planetarium huwa parti mill-proġett totali ta' 26 miljun euro. Parti mill-proġett ERDF li ovvjament hemm Fondi Ewropej. Ekku, taħt it-tmexxija tal-Chairman Eżekuttiv Dr. Pulicino Orlando. Grazzi ħafna. Thank you.